Sorsi qrib il-Partit Nazzjonalista u qrib Kastilja qalu lil One News li dawk li jridu lill Ministru Carl Mifsud Bonnici jirriżenja qed jgħidu li għandu jkun huwa li jħabbar dan meta jitkellem fid-dibattitu dwar il-mozzjoni fuq il-ġustizzja u l-intern fil-jiem li ġejjin. Dawk li qed jimbottaw biex Mifsud Bonnici jieħu dan il-pass jridu li jevitaw il-possibilità illi jinħolqu ċirkostanzi imbarazzanti għall Prim Ministru Lorenz Gonzi. Għalhekk il-messaġġ li jintbagħat lil Carm kien biex iwarrab minn jeddu bilan li dawn iċ-ċirkostanzi jiġu evitati qed jintqal lil Carm li din tkun l-iktar triq onorabbli. Madankollu nies qrib ħafna tal-Ministru għamluha ċara li Mifsud Bonnici mhux lest li jiċċaqlaq għaliex jemmen b'qawwa illi huwa ma għamel xejn ħażin u għaliex f'dak li jagħmel huwa kellu dejjem l-appoġġ tal-Prim Ministru. Konferma ta' dan kienu sensiera ta' dikjarazzjonijiet pubbliċi illi jagħmel l-istess Ministru fejn faħħar b'mod qawwi ħafna il-ħidma li skont huwa għamel matul l-aħħar 4 snin. Tispikka d-dikjarazzjoni li jagħmel li huwa ħadem daqs bal tas-sinja. Il-vot dwar il-mozzjoni fuq il-ġustizzja u l-intern għandu jittieħed l-4 tal-ġimgħa d-dieħla. Il-Gvern rebaħ l-aħħar votazzjonijiet li kellu qudiemu l-Parlament bid-deputat Franco De Bono jivvota man-naħa tal-Gvern.